il-Partit Laburista l-applikazzjoni tiegħu biex jirreġistra mal-Kummissjoni Elettorali daħħala s-sena l v f'Ġunju kif kien mitlub. Sal-lum il-Partit Laburista biex ngħidu parti mill-istatut li mhijiex konformi mal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Aħna bħala partiti li qegħdin f'din pożizzjoni li kifet ankunna din regolawa sal-aħħar ta' April minħabba din it-teknikalità tal-istatut, ma konniex mitluba mill-Kummissjoni Elettorali biex niprezentaw ir-rapport tad-donazzjonijiet.